L-akbar stennija ta' 3 filgħaxija kienet għal dikjarazzjoni ċara min-naħa tal-Prim Ministru li teskludi elezzjoni bikrija u li tagħti xi tip ta' stabilità. Iżda f'diskors ta' satejn ikkaratterizzat minn attakki fuq il-Partit Nazzjonalista u minn negattività, Abela labbis bil-kliem u ħalla aktar mistoqsijiet milli ta' tweġibiet biex baqa' jħalli lin-negozji u l-industri f'inċertezza totali. Il-ġurnalisti li kienu qed jistennewh wara dan id-diskors twil iżda nieqes minn serħan il-moħħ għall-poplu, il-koll talbuh ikun ċar dwar l-elezzjoni, iżda Robert Abela kompla bir-retorika solita tiegħu u baqa' jinsisti li ma jweġibx. Għadha kif qed fil-Parlament ikun il-poplu li jiddeċidi dan il-budget jiġix implementat. Il-poplu jiddeċidi f'elezzjoni ġenerali. Meta se ssejjaħha? Ma naħsibx li huwa l-mument illi nitkellmu dwar dik id-data f'dan il-mument kif tkellimt aktar qabel. Ftit ta' xhur li konna qed nitkellmu dwar budget li rid jiġi mfassal, imħabbar u implementat mill-Gvern. Illum għadna tinħarsu lejn l-implementazzjoni ta' dak il-budget. Naturalment il-leġislatura tintemm f'Ġunju tas-sena li għaddiet għal daqstant sabiex dak il-budget jiġi implementat kollu, neċessarjament se jkun hemm bżonn il-mandat tal-poplu. Saħansitra meta affaċċjat bil-kritika li qed issirlu mill-korpi kostitwiti dwar l-inċertezza li qed iħalli tikber dejjem aktar kuljum u għażel li jattakkhom u jgħid li dawk li qed jikkritikawh qed jagħmlu dan għax huma mal-Partit Nazzjonalista. Business qed jgħidu li jekk l-elezzjoni se ssir f'Novembru jew l-inċertezza tagħha se tfixkilhom mill-business ta' Black Friday u milin. Tista' jekk mhux se tagħmilha tikkonfermalhom li mhux se ssir f'Novembru għalmenu. Dak il-narrattiva huwa l-argument li qed jiġi fueled minn taħt minn setturi differenti li huma assoċjati mal-oppożizzjoni. Intant wara l-indirizza lil ġurnalisti tal-Malta Today u tat-Times of Malta mingħajr ma weġibhom, għatini darba f'24 siegħa Abela għażel li jinjora għal kollox il-ġurnalista ta' Net News. Li hija l-interess nazzjonali. Ministru, mhux raġi responsabilità tiegħek bħala Prim Ministru li m'intix teskludija l-elezzjoni għalissa. Kemm qed tinkwetakom l-elezzjoni? Ix m'intix teskludija. Aġi responsabbli minn ħadd tiegħek. Prim Ministru għandek in-negozji qed jibkulek għal tweġiba. Għaliex m'intix teskludija? Biex għattilet darba fi ftit minuti ma kienx kapaċi jagħti tweġiba ċara kif għandu dmir jagħti lill-poplu kollu.